Quddiem il-Maġistrat Doreen Clark bdiet il-kompilazzjoni ta' żagħżugħ Jordan Azzopardi li jinsab akkużat b'diversi reati serji fosthom traffikar ta' armi, droga u flus folots. Azzopardi li għandu 29 sena daħal fl-awla li bessut tal-Enkaħlan fost sigurtà massima. L-Ispettur Mark Anthony Merċieqa xehed kif il-Pulizija ilhom żmien twil isegwu lil Azzopardi li sem marbut ma' diversi raids ta' droga li kellna f'dawn l-aħħar xhur fosthom f'Birkirkara, Ħalbalzan, il-Marsa, l-Gżira u tal-Pjetà. Dawn ir-raids kixfu operazzjoni sħiħa li kienet għaddejja bl-akkużi jindikaw illi Jordan Azzopardi kien ħaddem miegħu ammont konsiderevoli ta' nies f'dan iċ-ċirku ta' traffikar ta' droga. Magħhom ma tantx kien mill-ħelwin u kien juża l-vjolenza. Fil-qorti semma kif fil-villa li kien jikri il-pulizija sabu bullets, ċwievet ta' diversi karozzi, laptops, kannabis u bosta armi tan-nar fil-gwarderobba tal-Kamra tas-Sodda. F'kamra tal-banju taħt is-sink kien hemm kxaxen mimlija dokumenti folots. Iż-żagħżugħ jidher li nkixef wara tip-offs minn numru ta' individwi fosthom persuna li qiegħed il-ħabs. Meta l-pulizija marru biex jarrestawh fit-13 ta' Marzu huwa prova jaħrab dakinhar u kien ma' mara u ma' ċertu Mario Abdilla. Azzopardi inqabad ħdejn stabiliment tal-ikel fil-Gargur filwaqt il-mara inqabdet ftit wara li ħarbet bil-karozza. Għall-imputati qed jidhru l-avukati Alfred Abela u Arthur Azzopardi filwaqt li l-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Mark Merċieqa, Justin Grech u Sean Friġġieri. Il-kompilazzjoni se tkompli fid-29 ta' Marzu.